Nilqawkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Father Mark Montebello. Father Mark huwa minn Taslima u ilu Dominikan sa minn kellu 16-il sena. Huwa studja t-teoloġija u l-filosofija, biss speċjalizza fil-filosofija f'Ruma, Spanja u l-Ingilterra. Father Mark għandu esperjenza twila fil-qasam umanitarju, speċjalment fil-ħabs ta' Kordin mal-vittmi tal-kriminalità u fil-Kottonera. Father Mark huwa wkoll il-kofundatur tal-Fondazzjoni Philosophy Sharing. Allura, Father Mark, x'qrajt dan l-aħħar? Ħafna kotba li jġibu hawnhekk jirrakkomandawhom il-ħaddieħor, nimmaġina. Dan mhuwiex ktieb tajjeb għal kulħadd. U nirrakkomandah biss lin-nies li jixtiequ li l-ktieb ikellimhom u jisfidhom. Jismu No Gods, No Masters. Li jien nitraduċiha Alla xejn, sidien xejn. Għax issib ħafna li jixtiequ jagħmlu ta' Allat fid-dinja li u sidien ta' ħaddieħor, jikmandaw il-ħaddieħor, meta huma ma jħobbux jiġu kmandati. U ma nafx għaliex aħna l-kol li ħadd ma jħobb jiġi kmandat, imbagħad jikmanda lil ħaddieħor. U jiena wieħed milli naħseb li ħadd m'għandu jikmanda lil ħadd. Għandna jkollna kapijiet u għandna nirrispettaw il-kapijiet, imma m'għandna nżommu l-ħadd bħala sit tagħna. Int sit tiegħek, int u l-kuxjenza tiegħek, sit tiegħek, kapijiet iva, sidien le. Dik kien jgħidha Manuel Demek ukoll. Dejjem kien jaċċetta li għandu jkun hemm kapijiet imma qatt sidien. Sit wieħed biss hemm Alla jekk għandek taċċetta sit. Dan il-ktieb huwa manifest oħxon ħafna, huwa ktieb famuż fil-kategorija tiegħu ta' gwarin li jispjega il-movimenti ta' ħafna nies minn qabel Ġesu, imma speċjalment iktar qrib tagħna li ħasbu fuq sistema politika fejn ma jkunx hemm sidien, ikun hemm kapijiet imma mhux sidien, u speċjalment ħadd ma jagħmilha ta' Alla ta' ħaddieħor. U dan il-ktieb huwa wieħed li jiftaħlek għajnejk għax aħna naħsbu li s-sistema governattiva li għandna f'Malta u f'postijiet oħrajn li l-mod kif immexxu jien naf dipartiment, kumpanija, familja xi kultant, il-mod li jkun hemm xi ħadd jikmanda u mbagħad l-oħrajn jobdu s-sudditi hija ħaġa naturali. Fl-antik kienu jgħidu li Alla nnifsu jagħmel hekk, jikmanda u aħna idu nobdu. U l-Knisja wkoll kienet tgħallmu dan. U dan jurik li dan mhuwiex hekk. U jista' jkun hemm soċjetà politika li hemm kapijiet imma m'hemmx sidien. Għalfejn laqtek b'mod daqshekk partikolari dan il-ktieb? Ħanajlek ma' snin li taħseb fuq l-affarijiet fuq kif immexxu, kif nitmexxew, kif norganizzaw is-soċjetà, għaliex ċerti affarijiet jiġru fid-dinja bħal gwerer, ġuħ, terrorizmu, banek, flus tilgħajnu niżlin, is-swieq. Meta doqgħod taħseb, jiena donni dejjem imxejt bil-mod il-mod lejn l-idea li dan mhuwiex meħtieġ. Li nistgħu fil-fatt ngħixu f'soċjetà fejn ħadd mu sit ta' ħadd u ħadd mu sudditu ta' ħadd. U daw kienu jeżistu u jeżistu fid-dinja. Aħna Malta ma tantx aħna koraġġużi biex nippruvaw dawn it-tip ta' soċjetajiet, dawn it-tip ta' organizzazzjoni. Ma jien donni qed naħseb li s-sistemi kollha ebda mid-demokrazija huma kollha oppressivi, kollha iġibu l xi ħadd taħthom. U din hija sistema li naħseb hija l-unika waħda u fil-fema tiegħi taqbel ma' dak li għallem Ġesu fejn kulħadd huwa sit tiegħu innifsu u kulħadd jirrispetta l-ħaddieħor biex jgħix ferħan. U fuq dik in-nota sabiħa Father Mark, nieqfu hawnhekk, grazzi ħafna tal-li ġejt taqsam għandna l-ktieb. Ningrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna. Tinsewx biex taqraw imqar nitfa' kuljum. Aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.